Jek tarana kif aħna we spread across the globe. It's very parasitical. As in, I wouldn't call it a cancer, but it's pretty fucking close. Diġa bdejna ħamġu fuq Mars. Vera, ħallajna l-iskart fuq Mars. Ma jgħon, nisperawx Maltin. Phobos u kol ħamġna u kol. Kif ħamġna Phobos? Phobos kienu batu probe, il-Russi. U kien jismu, kienu batu 2, Phobos 1 u Phobos 2. So. Phobos 2 jew 1 waqaf f'nofs kif kien sejjer hemmek, tilfu l-kuntatt. Ir-Russi dan? Ir-Russi. Phobos 1 minn għalija wasal fil-post. U li mkien x'kien il-post? Amarda, Phobos. All right, okay. U kif wasal hemmhekk l-aħħar 3 images li bat lura jew 15 images sara sibiex Mirko. On the dark side of the moon at-tajt. Le, fuq ta' Mars. All right, ostra. Għax Mars għandha 2. Fimtek. Satellites iduru. All right. U dal-ostja, il-satellita l-axħar images li ħadet kienu 3 ritratti jew 15 asnaf, xi 15 sekonda xi ħaġa. Footage? Footage UFO kbir men, sakemm inkalli jaġġa fih. Oh ejja men. Ejja, mela, hemm da. Oh ejja men. Ejja, mela. Ma this is fact, yo. Jaħsbu li ma jek tara shadow ġoġiġ daħlet il-satellita di, il-Phobos. L-impatt sar ma dal-oġġett li kien jiet maqtuħ minn fuq l-art ta' dal-qamar. Oh ejja men. Ejju ħajsibinna Amerika. Illum jagħmlu kollox ta' Da 80s men, jew 90s insejt, mhux issa men. 1989. Oh, before the whole CGI revolution. Mux għalek għednejnek. George Knapp. Jista' jkun imma jew. George Knapp, taf minnu? George Knapp, dak li ħareġ bl-istorja ta' Bob Lazar. Dak għadu kemm ħareġ. L-istorja ta' Bob Lazar x'inhi? Mela, Bob Lazar fil-1989 kien ħareġ li kienet jaħdem fl-Area 51 fuq dil-spaceship li kienu jsejħu l-sport model. Okay. Kienu għedin jamlu back engineering fuq għani. All right. Issa, fl-istorja ta' Bob Lazar hemm ħafna inkongruenzi. Ejja. Issa, imma illum il-ġurnata mexxin għal dak li kienet jgħidu. Sa ċertu punt. Qed jitkellmu fuqhom open li l-huma fis-Senat qed jitkellmu fuqhom issaw. George Knapp. Imma ma nafx, George Knapp li ħareġ biha l-istorja kien mar ir-Russja. U kien ilu jgħid minn 90s li r-Russi kellhom footage ta' UFO forma ta' piramida men. Minn 90s, issa ħareġ fi-2019 jew 2020. U kif jista' jkun? L-ewwel footage ta' piramid għal-Madonna dalaw. Flying. Mill-Amerikani. Għax inti r-Russi, il-KBG għamlu l-ikbar investigazzjoni tal-UFOs li qatt saret fid-dinja, iktar mill-Amerikani. Vera jew? Mala biċċajt. Dawk kellhom esperjenzi fuq submarines li ntilfulhom fejn il-Greċja. Għalhekk hemm dak il-film jismu Red October. Red October dak fuq UFO kien. All right? Is-signal kienu jaqbduh l-Amerikani għax inti huma kienu jimxu mhux jimxu treżi. They were tracking a UFO. Eżatt. Oh ejja men. Ir-Russi kienu qed jiġru wara dal-ostja UFO. Issa daw kellhom. U il-Russi kienu jafu li kien UFO minn għalihom. Ir-Russi kienu 100% ċerti li kienu UFO. Issa dar kaptan ta' dal-ostja submarin ġi għala zobbu minn ta' fuq għallhom isma' jiena daħan niġru wara dal-UFO. Fimt? Huwa jisu għamel ammutinament. Fimt għax qabad danaw. Mhux il-kaptan, sorry, ta' taħt il-kaptan. Ma fimtix di. Mela, ir-Russja tiġru wara l-UFO. Ir-Russi identifikaw dal-UFO kienu qegħdin bis-submarin. Fim? Dak iż-żmien kienu ħajppruvaw jaqalgħu revoluzzjoni fuq dil-biċċa xogħol. Għax huma kellhom l-ewwel state of the art submarin ir-Russi. All right. Issa, ma kienx hawn bħalu dal-ostja submarin. U ħareġ bih u ta' taħt il-kaptan kien għamel ammonitament fuq is-submarin biex jiġru wara dal-ostja UFO. Mbagħad bekk kienu daħlu l-Amerikani għax kien mar fil-Black Sea, fl-ibra internazzjonali u baqgħu jiġru warajh. Mbagħad ġara.
Xejn, l-istorja spiċċat li ħareġ u da resquh bħala monitament kontra il-madraxa. Eżatt. Mbagħad ħareġ dak il-film Red October. Mbagħad jekk tibda tisma' l-interviews ta' dawk li kienu qegħdin ġewwa is-submarine. Isom screenplay man, l-istess kliem eżatt bħala x'esperjenza huma u hekk fim. Vera. Jiġifieri inkonsistenti l-istorja tagħhom. Ekku. Isom tawhom isma' l-istess page inti taqra di. Istja. Allora minn konklużjonijiet, fim, hemm ħafna ħabi. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.